Ġew inawgurati żewġ proġetti fl-iskola primarja ta' Ħalluqa li hija parti mill-kulleġġ San Ignazju. Kif spjega l-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima, l-ewwel proġett huwa dak ta' spazju rikreazzjonali li sar mill-Fondazzjoni għall-Iskejjel Tagħda l-FTS. Xogħol li sar min-naħa tal-FTS b'investiment ta' aktar minn 200,000 euro fejn kellek tisbieħ tal-ambjent, tħawwil ta' 70 xitla, kellek anke sistema sostenibbli ta' irrigazzjoni li jaħdem pari passu ma' dak li huwa l-bir tal-istess skola, u allura din naraw anke kif barra l-investiment li jsir ġol klassijiet tagħna din naraw anke investiment f'dak li huma l-ispazji miftuħa ġol istess skejjel tagħna. Ix-xogħol kien jinvolvi wkoll it-tneħħija tal-art tal-lastiku antik, xogħol ta' skavar tal-art u trinek, installazzjoni ta' sistemi ta' drenaġġ, tqejjid ta' konkos mill-ġdid u art tal-lastiku artab, kostruzzjoni ta' konki għas-siġar, tħawwil ta' arbuxelli pjanti u siġar ġodda, kif ukoll installazzjoni ta' amara ta' barra fosthom bankijiet tal-injam tal-ballut u strutturi tal-qari precast. Fit-tieni proġett il-ħaddiema tal-kulleġġ ħadmu fuq il-literacy room ġdida bilan li fl-iskola jiżdied il-ħin iddedikat għal qari bil-Malti u l-Ingliż filwaqt li jiżdiedu l-prattiċi tajbin fil-litterismu. F'din il-kamra l-istudenti għandhom ambjent mori bil-kodba li mhuwiex il-librerja tal-klassi biss. Attrazzjoni fil-kamra hija siġra magħmula mill-injam u li t-sokk u l-frijej tagħha iservu ta' xkaffar għall-kodba. L-art u l-ħitan ukoll jikkumplimentaw lil din is-siġra bl-iskop li nħoloq ambjent ta' ġnien li joffri sens ta' tranquillità, post ideali fejn wieħed iqatta l-ħin liberu tiegħu u jaqra.